Il-Ministru Klejten Bartolo warra jimsħaħ jahrap mill-medja tfaċċa fil-publiku. Għal-kem, xorta wahda baqaj jahrap mill-liwieġab mistuqsijid brabta mal-iskandlu tijaw, ta' martu u tasihbu klint Kamilleri. fil fad Bartolo mux tal li ma jirfax ir responsabilta politika u warrap mill-pozizjoni tijaw, izda, saħan sitra għetib jibqa jinsisti dak li għetint għal-fuq u għabiz għideb. Bil-Ministru għaffaċjaħt minat domandi mill-ġurnalisti der. Fizibilment skondum. Dek l-lumija l-maratija mandu muskat kien ila taħdem fil-Ministeru, kien jt'għamletu kol-numru ta' proġett taħ fuqhom fuqom il ministeru Sinti fil-ħajja, mux kollox diplomas, mux kollox degrees, fil-ebda moment ma' jem miktu illi jem frodi jew li jem fentim job. kull min għetijajda? minnu da l iskandlu li il-ministru ma jiriċi referi għalli pala frodi id-dur mal paga ta' 70.000 euro li martu ħadet għal xejn sabiex wet etxu għal fantazma. U sa' essa, Clayton Bartolo, għadu għet jahrab mill-li jakkur sejna ta' u l-flus l-għura. Għalu jedu minħal il-poplu maltu għawġi. Iġvir s-sariti Sorry, ti jak bizzej. Jek joġbok, għaw ġurnalisti uħrajn. Għadni mux l-esta mil-mistoqsijiet ti ma jimportax, baqali iktar mistoqsijiet. is sorri tiegħek hija jak bizzejiet, ġifiri il-fluss mus sejġu retornat, juċe. Ġanajdlek, mandi xeixin zid, ma dak il-li dġajtlek. il-fluss, xajġu retornat. Najdlek, mandi xeixin zid, ma li dġajtlek ġraħan uħadda li mux ħajġi r-ritornat. lek mandi xeixin zid. Sorija, u ħajġi xejn iktar xeħ. Intom mdorin tejdu li tridu. Aktar kmini matul il-jum, kem knejt Bartolo u anke klint kamilleri kienu prezenti f'Kastilja għallaqa tal-kabinet. Għal kem sorsi minn Kastilja konfermawna li Roberta Bellana naqas kellu saħħa jindirizza din kvistjoni serjissima et kompletit fa' pressjoni enormi fuq il-gvern. Konvinċajt il-Prim Ministru biex ovvjament mantiġi ximkeċi. F-konvinċajtu. Dġa, uġibtek. Intant Net News staqsaw il-Ministru Bartolo kif jista' jgħacċetta l-martu ħadet l-luf ta' uro me ta' ħaddim settur tal-films għadhom ma' Bil-Ministru jiprofa jmeri anke dan il-fat maruf. Em li għadhom ma' tal-films? Em ma' li matħalsux ma' tal-films? Kristin Mamo, Net News.